Michelin. Sandra Healy Vassallo. Illustrat minn Susanna Rumis. Michelin tifelli bħal tfal oħra, daqqa kwiet u daqqa jaqla l-inkwiet. Tifelli jħobb jagħmel ħafna affarijiet. Jilab bil-ballun, imur ħdejn il-baħar, jagħmel il-kastelli tar-ramel. Jimxi ma' missieru, jikol xi ġelat jew xi pizza. U jħobb il-kodba. Jieħu wisq gost meta qabel jorqod xi ħadd jaqralu storja u hu joqgħod jisma' u jimmaġina. Imma l-aktar ħaġa li Michelin iħobb jagħmel hi li jistaqsi. Michelin il-ħin kollu jistaqsi. Fejn l-isbal montanja fid-dinja? Nifan ikber se jkun mustaċċin jiġri iktar. Kelb jew għaliex ma nistgħux naraw wara l-kantoniera kif isir isħaq. Kemm jista' jtir fl-għolja ajruplan? Għaliex il-ħin dejjem sejjer l qudiem? Għaliex il-weraq tal-kram tieħodhom? Teżisti rota kwadra minn fejn jiġu r-rizzi. Hemm naħal fid-dinja. Għaliex l-asel ħelu mhux miela. Aħna nistgħu ngħixu 200 sena il-ġemel kif jista' ma jixrabx. Għaliex fis-sajf id-dum ma jidlam? Għaliex il-karotti tajbin għalija? Għaliex in-nemel ma jaqax meta jimxi mal-ħajt? Xejn jiġri iktar. Kelb jew għaliex ma nistgħux naraw wara l-kantoniera kif isir isħaq. Dejjem sejjer hekk. Imbagħad meta missieru jaqralu l-istejjer qabel l-irqad, mur oqgħod bil-mistoqsijiet tiegħu. Għaliex ma qabdietx u nniżlet weħida l-prinċipessa mit-torri? Għaliex dejjem il-lupu jkun kattiv? X'jiġri minnha l-mara tal-ġgant wara li Jack joqtol il-ġgant? Kif item l-istorja, missieru jixtieqlu l-lejl it-tajjeb u jipprova joħroġ inkiss mill-kamra. Imma fil-pront jerġa' jinstema' Michelin. Veru li l-qamar għandu wiċċ? Kif qed narawhom il-kwiekeb jekk qegħdin miljuni ta' snin il-bogħod? M'għandniex xi ngħidu. Missieru ġieli ma kienx ikollu ħin, jew aptit, jew saħħa jirrispondih. Xi kultant lanqas tweġiba ma kien ikollu. Michelin, issieqaf, daqshekk allum, jekk jogħġbok. Ix-xoffa t'isfel ta' Michelin bdiet tirtot u għajnejh intlew bid-dmuħ. Meta ra hekk missieru tħassru u qallu: Michelin, ħanajlek x'nagħmlu. Ikteb il-mistoqsijiet tiegħek fuq biċċiet tal-karti u ħallihom li fejn narhom. Nirrispondihom ftit ftit. Imma mhux illum. Tajjeb hekk? Xoftejn Michelin iċċartu fit-tbissima u għajnejh xelu. Hekk għamel, tar mis-sodda, ġab lapes u pakkett karti kull kulur, imbagħad sapposta l-kwiet biex jiftakar kull ma kellu x'jistaqsi. U f'kemm ili ngħidlek, kellu mazz karti daqsix bil-mistoqsijiet miktubin fuqhom. L-għada filgħodu beda jpoġġihom kif qallu l-papà fejn isibhom. U hekk mal-bib tal-kamra tal-banju kien hemm. Min jgħod waħdu? Xorta jalqu l-bib tal-kamra tal-banju? Mal-kalzetti il-papa sab. Min xi xini magħmula l-qawsalla.
fuq il-kompjuter sab Għaliex donati kollha ġambis fin-nofs? anke nanna maxxalla sabet. Għalfejn għandek idejk imkemxin? U Mikelin il-ħin kollu jaqbes u joqmos. Issa sar il-ħin li tirrisponduni. Issa tajjeb? Għaddi ġurnata, 2, u l-mistoqsijiet fuq il-karti baqgħu mingħajr tweġiba. Il-ħadd filgħodu, Mikelin qam aktar kmieni mis-soltu. Bħal qisu xi ħaġa ġelitu jinżel isfel meta kulħadd kien għadu rieqed. Mar dritt ifittex il-karti bil-mistoqsijiet. Kif resaq qrib, berra għajnejh u ġibet nifsi l-ġewwa. Taħt kull mistoqsija kien hemm miktuba tweġiba. Uħud b'kitba pulita, oħrajn ftit iżjed imħarbxa. Grazzi, baba! Ftakar ġiġa mistoqsijiet! Mar jiġri qajjem lil missieru, imma dan nofsu rieqed gergirlu. Mikelin, xinti tajt dal-ħodu, jina ma rispondejt xej. Sa kifetlek meta ikolli ċans inweġibhom, imma mhux illum, forsi għada, nista' naraw. Mela, min kiteb it-tweġibiet? Mikelin dakinhar reġa' kiteb mistoqsijiet ġodda fuq iżjed karti koloriti. Waħda mill-mistoqsijiet kienet: Intom, min intom li qed twiġbu l-mistoqsijiet tiegħi? bil-lejl għamel sforz kbir biex jibqa' mqajjem. Rid ikun jaf min kien qed iwieġeb u okkażjoni bħal din mhux ta' min jitlifa. Meta d-dar kienet kwieta, niżel inkiss b'torċ żgħira f'idu. Kemm kienet tidher differenti d-dar bil-lejl? Mikelin intasab bil-qeda fuq is-sufan u qatt jistenna. Għaliex, meta, kif, min, fejn, xi. Mux ser ngħidlek. Kemm għandek mistoqsijiet? Meta ser tiegħek tistaqsi? Orqod, sabi, għandek bżonn tistriq. Issa jiġu r-risposti. Kemm int kurjuż? Issa mhux se ngħidlek. Għaliex, meta, kif, min, fejn, xiex. Wara ftit, ħass bħal xi ħadd itabtablu fuq driegħu. Dawwar wiċċu u raffatatina ċkejkna, bħal dawk li kien jara fl-istampi tal-ħrejjef. Wara ftit, resqet fatatina oħra, tixbaħha ħafna. L-ewwel waħda kellha punt interrogattiv kbir fuq il-flokk u l-oħra kellha kokka. Mikelin orok għajnejh. Jien jisimni mistoqsija. Qalet l-ewwel fatatina, U jien jisimni Erf. qalet l-oħra, Aħna aħwa. Meta rajnik daqstant kurjuż li tistaqsi u titgħallem. Ma stajniex ma niġux ngħinuk. il-fatatini tbissmulu u bdew jiktbu tweġibiet fuq il-karti. Mikelin bil-kemm seta' jemmen li lajnejh? Tajt kienet joħlom, jew veru kienu qegħdin hawn dawn it-tnejn. U hekk għattaw parti kbira mill-lejl. Huma jiktbu jwieġbu u Mikelin isegwihom. Fl-għada filgħodu, il-papa sab lil Mikelin rieqed fuq is-sufan. Mikelin, inti rqattaw? Jew x'affarijiet huma? Mikelin tbissem, ma qal xejn u beda jħares lawnu lem ifittex lil fatatini. Imma dawn ma kienu jidru mkien. Dakinhar meta ġilura mill-iskola, sab lin-nanna taqra l-mistoqsijiet u tweġibiet fuq il-karti. In-nanna qaltlu: Mikelin,
Inti għandek teżor. Titilfux. X'inhu dan it-teżor, Nanna? Il-kurzita. Inti għandek il-kurzita biex issir taf. Di, zomma Mikelin, ibqa staqsi u staqsi u staqsi. Taf xi jgħidux il-mistoqsija oħt il-erf. U ma dan il-kliem, Mikelin dbissem. Murejdila l-nanna li ju kien jaf eżatt min kienu mistoqsija u oħta erf. Mikelin qatt m'għandu kwiet, għandu wis mistoqsijiet. Jiena żgur ma nitlifx ħin, dejjem sejjer kif fejmin. Mikelin istaqsini għax irid risposta, ma jridx idejjaqni ma jagħmilx għal tapposta. Indejjem inħeġġu bqa' staqsi sabiħ, tallix id-domanda jittirlek marriħ. Kif tirrispondilu xi mistoqsija wara sekonda għaru ġejmija. Jien Mikelin u m'għandix kwiet, għandi wis mistoqsijiet. Jiena żgur ma nitlifx ħin, dejjem sejjer kif fejmin. Ser nibqa' nistaqsi għall-eternità għax għandi dan id-dom jismu kurzita! Hello tfal, kif intom? Għadkom kif rajtu Mikelin, ibbażat fuq dan il-ktib ta' Sandra Hili Vassallo li hija l-awtriċi u li qiegħda hawnhekk miegħi llum u li ħanitkellmu magħha ftit aktar tard. Il-produzzjoni li għadkom kif rajtu hija parti mill-Festival tal-Ktib li jiġi organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktib. Is-soltu forsi xi ftit minnkom forsi ġieli ġew hawnhekk f'Dar il-Mediterran fejn waqt il-Festival tal-Ktib li sar fis-snin li għaddew kienu kun hawn ħafna stands bil-kodba, ħafna attivitajiet, ġieli kienu kien hemm it-teatru naraw xi reċti bbażati fuq dawn il-kodba. Din is-sena kellna nagħmluhom kif rajtuhom intom fuq screen, imma m'hemmx tagħmel, nispera li xorta ħadtu pjaċir. Hawnhekk għandi miegħi lil Sandra Hili Vassallo. Issa, mela, ejt hello lit-tfal u mbagħad nibdew ngħidulhom daqsxejn fuq kif ktibtu Mikelin. Ok, mela hello tfal, jina veru qed nieħu gost li qiegħda hawnhekk u li qegħdin tisimgħuni u li qegħdin naqsmu din l-esperjenza flimkien ukoll ma' Antonella. Grazzi. Sandra, inti kif ġietek l-ewwel idea biex tikteb dan il-ktieb Mikelin dwar dan it-tifel? Ok, mela, inti x'taħseb kif ġietni din l-idea? Ħanibdew bil-mistoqsijiet qisna. Iva. Jistaqsi ħafna mistoqsijiet. Jistaqsi ħafna. Mela, jiena personalment din l-istorja kienet ilha tberren ġo moħħi meta tfal tiegħi kienu għadhom żgħar. Għaliex kienu jistaqsu ħafna affarijiet u anki mill-esperjenza tiegħi meta mmur fl-iskejjel bil-kodba l-oħrajn ukoll ikun hemm ħafna tfal jkollhom mistoqsijiet u jkunu jridu anki jiġiblek l-attenzjoni u jgħidulek dak li jkollhom ġo moħħhom. Allura ħsibt li jkun hawn storja anki fuq dan it-tifel illi jistaqsi dwar kollox dak li jara u dak li jħoss u dak li jisma'. U dawn il-mistoqsijiet li nsibu ġo daw il-ktieb, li saru lilek direttament jew ftit minnhom ivvintajthom jew ftit minnhom ġieli għamluhomlok? Iva, għamluhom li daw jiġifieri meħudin mill-esperjenza personali. Tajjeb. Il-karattri, mela għandna lil Mikelin li huwa t-tifel, għandna lil-missier, u mbagħad għandna lin-nanna wkoll. Kif iddeċidejt li tikteb dwar daw il-karattri partikolarment? Għax għad speċi familji differenti u għaw kollhom komponenti differenti fil-familja u għad mela Mikelin jkollu l-papa u jkollu n-nanna li huma bil-familja tiegħu u għaw bil-qattus ukoll illi inkluditu anki l-illustratriċi fil-fatt Susanna Rumis li huma parti mill-familja ta' Mikelin. Ekku. Għajdin nafti dwar il-proċess kif jaħdem mela aħna għandna dan il-ktieb, ħanurikom ftit tfal mela intom daw l-illustrazzjonijiet aħna tajnihom il-ħajja, għamilnihom bħal isu film jew xi ħaġa teatrali u rajtu għandhom fuq screens. Jiġifieri ispirajna ruħna minn
minn dan. Però użajna ftit minn dawn l-illustrazzjonijiet. Per eżempju, użajna Użajtu tan-nemel. din il-biċċara tal-karotti. tal-karotti. Ġifieri tajni hawnhekk u tfajna lil Mikelin l-attur. Użajna din il-biċċa hawnhekk bin-nemel u l-animajna daw in-nemel għamilhom jiċċaqalqu u lil Mikelin li hawnhekk għamilnieh it-tifel ta' vera, ġifieri użajna ftit minn dawn l-illustrazzjonijiet. Eżatt. Però qabel xejn, ejdilna kif inti ktibt l-ewwel istorja. Mbagħad l-illustratriċi pinġieta l-istorja. Hekk ħadmet. Hekk ħadmet. Fil-fatt jiena jiġifieri anke kif animajtuha intom oġbitni ħafna u żgur li tfal oġbithom ukoll. Għaliex qishom hekk, qishom l-illustrazzjonijiet hekk ħadu l-ħajja. U ara, jiena l-ewwel nikteb it-test. Mbagħad il-Merlin Publishers jibatu il-traduzzjoni tat-test għax Susanna Rumis ma tafx bil-Malti allura jibatwilha bl-Ingliż. U mbagħad fl-immaġinazzjoni tagħha mbagħad hi tagħmel l-istampi ġifieri bbażat fuq dak li qed taħseb hi. U kolli ngħid li malli rajthom mal-ewwel ukoll kienu oġbuni u anki t-tifel hekk kien mal-ewwel kif kont immaġinajtu jien. U jkolli ngħid anki li l-verżjoni animata oġbitni ħafna wkoll. It-tifel u l-missier u n-nanda veru ħelwin. Ma nafx x'qed tarfuni, ma nafx forsi x'qed jarfuni, imma. Ngħidulhom. Ngħidulhom. Ejja ngħidulhom. In-nanna kont jiena bil-kostum u bil-parrokka. Differenti, nista' tgħidu lil ħadd. Le, di bejnietna. Bejnietna. U differenti u ma tindunawx. Ma nafx, forsi ftit indunaw. Forsi ftit indunaw. Aħna illi kolli ngħidu li konna tim ta' nies ovvjament li għamilna din il-produzzjoni li għadkom kif rajtu, ħadimna l-aktar jiena u Mikael Basmaġan illi meta qrajna dan il-ktib oġobna immens, oġbitna l-istorja kif ukoll l-illustrazzjonijiet, ġifieri proset Sandra, u aħna spirajna ruħna direttament mill-ktib, ġifieri l-istorja l-ewwel ħallejnija kif inhi, ġifieri jekk intom tixtru dan il-ktib u taqrawh tindunaw ukoll illi huma vera simili. Anke l-kuluri u l-ambjent, eżatt oġbitni. Ġifieri inti indunajt għaliex aħna ippruvajna nżommu mal-ktib, ġifieri meta ħarisna l-illustrazzjoni tadna pereżempju mela ħanużaw daw il-kuluri li huma vera jgħajtu li ħajkunu interessanti. Jidher ħafna l-kuluri, ġifieri. U din kienet ħaġa li qedtilha lill-illustratriċi pereżempju. Isa kienet qed taqrali moħħi fil-fatt. Li, però anki naħseb anki bħala stejjer hekk huma koloriti u bħala karattri u l-tema fiħanki ma ninsewx il-famużi karti koloriti. Il-karti koloriti. Il-karti koloriti tal-mistoqsijiet. Dik minn dik l-idea tal-karti koloriti. Dar għandi ħafna jiġru l-ħamla. Naħseb biex niftakar, nizzelek biex niftakar l-affarijiet. Qatt ma milta però tal-mistoqsijiet meta kienu żgħar it-tfal qatt ma milta li nagħmilhom fuq il-karti. U kif ġiet dik l-idea partikolari li jikteb il-mistoqsijiet fuq il-karti koloriti? Għax kelli ħafna karti koloriti fuq id-desk, fuq l-iskribanija fejn kont qed nikteb. Veru, jkolli ħafna hekk jew forsi fil-notebook jew fid-diary hekk nagħmilhom biex niftakar. Sabbat jekk niftakarx ma nafx, però kienu jgħinu. Għalina waqt li konna qed niffilmjaw provajna li kull spazju li kien hemm fejn konna qed niffilmjaw nimlew bil-karti koloriti biex nagħtu din l-idea, provajna noħolqu sekwenzi interessanti, pereżempju meta Mikelin qed jaqbad il-karti minn fuq, qed jiktbuhomlhom il-fatatini. Iġifieri ippruvajna. Iżommiżlinek mis-semma. Eżatt, iżommiżlin mis-semma dawk kienu l-fatatini qed jitfgħuhomlu minn fuq u ippruvajna anke l-affarijiet li ħloqna użajna ftit il-kuluri li hawaw, il-kostumi stess, il-kuluri, iġifieri provajna l-ispirtu tal-ktib noħorġu kollu kemm hu nkunu fidili wkoll lejn il-ktib. Eżatt, qisu l-ktib bħal ħajja. Eżatt, il-ktib bħal ħajja, ekku, inħobbu nużawha din. Issa kieku pereżempju ikun hawn xi tfal hawnhekk li jixtiequ jibdew jiktbu Sandra, inti x'tixtieq tgħidilhom lil dawn it-tfal kif jistgħu jibdew? Mela, inħeġġiġhom ħafna għax hija xi ħaġa sabiħa ħafna u l-ewwel ħaġa li jridu jagħmlu hija li jaqraw. Li jkollhom naqra ċansek fil-ġurnata, jagħmluh iċ-ċans anzi fil-ġurnata li jaqraw jew forsi anki jgħidu l xi ħadd li jaqralhom u jkun jista' jaqsam il-ktib magħhom. Ma jkollhomx forsi aptit jaqraw, jista' jaqralhom il-ktib xi ħadd ieħor. Fil-fatt Mikelin hemm il-missier li jaqralu l-istejjer, apparti li ħobb jaqraw ukoll. Ġifieri jista' jkun hemm taħlita ta' tnejn li huma. Żewġ affarijiet, jew ftit u ftit qabel jorqdu jew fejn ikunu. U anki li jibdew anki jiktbu jekk ma jkun tiġihom idea jikdbuha hekk u ma jiddejqux jiru għal ħadd ieħor. Ekku. U mbagħad kif jistgħu jiżviluppaw, pereżempju jkomplu forsi jistudjaw jew x'taħseb inti? Jiena kien ngħidilhom it-tfal biex dejjem iżommu hekk għajnejhom miftuħin biex joqogħdu jinnutaw l-ambjent ta' madwarhom u n-nies li hemm madwarhom u hekk biex jinnutaw l-affarijiet biex imbagħad iniżluhom
iniżluhom u jkun jista' jiddiskutuhom ma' U ħaddieħor. naħseb tajb li jikdbu ħafna. Ħalli mbagħad ikun jistgħu jazdu. Iva, eżatt, li jikdbu ħafna u anki jekk forsi jaħsbu li xi ħaġa mhix tajba hekk, jikdbuha wkoll għax forsi llum ma ġietx tajba mbagħad l-għada jew wara ħafna bħal meta jkun hemm anki l-footballers pereżempju qed jitrenjaw, titrenja l-lubu u kulħadd insomma anki l-sportivi kollha jitrenjaw kuljum. Allura fil-kitba titrenja kuljum ukoll. L-istess ħaġa li nista' ngħid jiena jekk intom tridu tsiru atturi jew tipproduċu jew tismu jew tkantaw, aħna n-nies kreattivi li ħloqna din l-istorja li kemm rajtu ukoll ħdimna ħafna u titkompli titħarreġ. Tajjeb, wasalna fit din intervista, grazzi li Sandra li wassalna. Nfakkarkom li tistgħu taraw il-produzzjonijiet l-oħra li għandna għall-Festival tal-Ktieb f'links li taraw fil-website tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li ktieb.org.mt. Tistgħu wkoll tixtruh dan il-ktieb, isibu wkoll il-links u tistgħu tużaw il-vouchers biex tixtruh dan il-ktieb. Tajjeb, naħseb li issa wasalna fit-tmiem. Grazzi tal-segwejtuna, grazzi lilek Sandra. Bye tfal. Ciao.